Fl-aħħar Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, ħafna staqsew dwar deputati li kienu assenti f'laqat importanti, inkluż meta tkellmu l-ogħla uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista. Sorsi li tkellmu mal-Gazzetta Kulħadd qalu li waqt li l-Kap Nazzjonalista Adrian Delija kienet jagħmel id-diskors tal-ħadd filgħodu li għalih kien wieħed importanti ħafna, id-deputat Marta Sportelli kienet qiegħda f'restorant f'Għawdex. Jirriżulta li fid-dar ċentrali kien hemm rabbja kbira għal dan l-aġir għax ma setax intbagħat messaġġ iktar ċaru dirett li Portelli setet qed tiġi taqgħu tqum mid-diskors tal-kap tagħha. Diskors li tant tqajmet aspettattiva għalih li mill-istamperija taw storja lil The Malt Independent on Sunday li Delija kien se jħabbar il-viżjoni tiegħu għall-pajjiż, viżjoni li baqa' ma ħabbarx. Skont l-imkejjen li tkellmu mal-kulħadd, mhux il-każ li Portelli seta' kellha xi ħaġa importanti wisq għax fir-restorant ta' qarib tagħha deret tagħti daqqatit f'xi ħinijiet anke ħirġa bil-platti. Ma kinitx l-unika waħda li ġiet taqgħu tqum, imma ħadd ma stenna li tagħmilha daqshekk ovvja li ma kinitx qed tipparteċipa. Il-Kunsill Ġenerali hu l-iktar laqgħa importanti f'sena sħiħa qalu s-sorsi li kkonfermaw kif kien hemm oħrajn li ma attendewx filwaqt li ma tawx raġunijiet validi għal dan. Intant il-qasmiet fil-Partit Nazzjonalista qed ikomplu joħorġu aktar fil-beraħ. Xhieda ta' dan huwa id-diskors tal-Viċi Kap Nazzjonalista Robert Arrigo fl-istess Kunsill Ġenerali fejn spiċċa jappella lil deputati tal-Partit Nazzjonalista stess biex ineħħu l-profili folozz li permezz tagħhom qed jattakkaw kontinwament lil nies fil-Partit Nazzjonalista stess.